U mhux ovvja li hija l-aqwa? Hija l-aqwa. Hija l-aqwa. Ma nistax ngħidlek li le. Kienet din id-dikjarazzjoni li għamel is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Pola-Ġuż Galea f'konferma ċara li l-mediċini li huma branded, ċoe mhux dawk ġeneriċi, huma l-aqwa mediċini għall-pazjenti. Jien mhux qed ngħidlek li mediċina branded mhijiex tajba, anzi tajba ħafna. U jekk ikolli ngħidlek isma' iva, mediċina branded hija branded dejjem hija branded. Hija aħjar jew le? U mhux ovvja li hija l-aqwa? Hija l-aqwa. Hija l-aqwa. Ma nistax ngħidlek li le. F'intervista li kellu ma' Karl Bonaci fuq Left Living, il-Gvern permezz tas-Segretarju Parlamentari tiegħu spiċċa ammetta li l-mediċini tad-ditta huma l-aqwa, fejn iddikjara li tant huma l-aqwa li l-prezz tagħhom huwa tant għoli li kieku l-Gvern jipprovdi l-mediċini branded minn flok il-ġeneriċi mingħajr ħlas ifalli. Jekk aħna bħala Gvern nagħtu l-mediċini b'xejn kollha branded tad-ditta oriġinali, il-Gvern ifalli. Garanzija li jfalli. Ma jfordjaħħiex. Fl-aħħar snin kienu bosta l-persuni li jingħataw il-mediċini b'xejn illi stqarrow li jkollhom jixtru l-mediċini minn butom sabiex jieħdu fost l-aqwa kura possibbli. Dan minħabba l-fatt li l-Gvern Malti jipprovdi mediċini ġeneriċi fis-sistema tal-POIC. Għajre xieren ta' mediċini illi jingħataw lil persuni li fost l-oħrajn għandhom il-marda tal-kanċer. Madankollu, il-Ministru tas-Saħħa Ġotjena Bela ħareġ jgħid li d-differenza bejn il-ġeneriċi u dawk tad-ditta hija sempliċiment għaliex il-branded ħarġu l-ewwel, għalhekk huma ogħla fil-prezz. Iżda issa is-Segretarju Parlamentari tiegħu Melkin Pola-Ġuż Galea ikkonferma li l-mediċini branded huma l-aqwa mediċini li wieħed jista' jieħu.